Id-Deputat Prim Ministru u Ministru għall-Affarijiet Barranin u t-Turiżmu Ian Borg ħabba li l-Awtorità Maltija għat-Turiżmu l-MTA se tibda xogħlijiet ta' restawr fil-binja li tinsab fil-qalba tal-pjazza tal-Kolleġjata Bażilika u proto parroċċa ta' San Pawl fir-Rabat, magħrufa bħala s-Sacro Monte, jew kif isibuha wkoll ir-rabtin bħala ż-Żurżieqa. B'investiment ta' 220,000 euro, ix-xogħlijiet se jibdew matul dan ix-xahar u se jinkludu r-restawr tal-iskultura u l-lavur tas-Sacro Monte, il-baravosti tal-ġebel u l-paviment kif ukoll tiswijiet strutturali oħrajn. Minn barra hekk dawn ix-xogħlijiet se jikkonkludu proġetti kbar ta' riġenerazzjoni tal-pjazza, kollaborazzjoni ma' Infrastructure Malta, inkluż fil-pavimentar, fid-dawl, titjib fl-aċċessibilità, bankijiet u tħawil tas-siġar taż-żebbuġ u pjanti oħrajn. Id-Deputat Prim Ministru spjega li permezz ta' riġenerazzjoni ta' din il-pjazza qed jingħata nifs ġdid fejn wieħed jista' japprezza u jgawdi l-wirt reliġjuż, kulturali u arkitettoniku tar-Rabat. U għaldaqstant dan kien spazju illi b'diversi inizjattivi matul l-aħħar snin rajnih jiġi trasformat fi spazju mill-isbaħ. Ovvjament huwa importanti illi ninvestu mhux biss fl-ispazji miftuħa ma ninvestu wkoll fil-patrimonju għaliex anke brabta ma l-aspett turistiku huwa kruċjali illi ikollna turisti li japprezzaw, imma jkollna turisti li meta jiġu jaraw prodott ukoll illi jkun jilqaħħom. Min-naħa tiegħu is-Sindku tal-Lokal Sandro Kraus qal li dan l-investiment bidel iż-żona li qabel kienet abbandonata u miksija bil-konkos. Illum ser spazju għall-komunità. Il-Kap Eżekuttiv tal-MTA kompla jispjega l-investiment fiż-żona. Dan il-proġett fir-Rabat investejna madwar 800,000 euro fejn minn spazju mitluq illum għandna spazju fejn wieħed jisserra l-assa u igawdi l-patrimonju u l-wirt storiku li hawn fir-raħal tar-Rabat. Il-Kap Eżekuttiv ta' Infrastructure Malta, Steve Ellul, qal li l-impenn ewlieni tal-entità u trasformazzjoni tal-ispazji miftuħa biex bekk titjieb il-kwalità tal-ħajja u jissaħħu l-komunitajiet. Preżenti fuq il-post ta' din iż-żjara kien hemm ukoll l-Arċipriġ Joe Mizzi li spjega li s-Sacro Monte u sit ta' valur spiritwali u storiku iddedikat lil San Pawl. Dan minħabba li jinkludi att ta' terrazzini madwar tarax monumentali li jwassal l-istatwa ta' San Pawl u kellu se importanti f'diversi okkażjonijiet fosthom fiċ-ċelebrazzjonijiet tal-Ġublew tal-1933 u żjara tal-Papa Ġwanni Pawlu II fl-1990.